Sa issa jidher li ma ngħatat l-ebda direttiva konkreta min-naħa tal-Gvern dwar prekawzjonijiet stretti li għandhom jittieħdu mill-ħaddiema rigward it-tixrid tal-coronavirus. Dan hekk kif laqa li l-Gvern kellu mal-imsieħba soċjali ma ġie deċiż xejn b'mod definittiv. Il-maġġor parti tal-membri tal-MCSD qablu li għandhom jitwaqfu it-titjiriet li ġejjin mit-tramuntana tal-Italja. Dan sabiex titnaqqas il-possibilità li dan il-virus jidħol f'pajjiżna. Kien hemm kunsens ukoll fuq li għandu jinħoloq fond tal-Gvern biex kull min se jsofri danni ekonomiċi għandu jkollu kumpens sabiex finalment ikun hemm il-kooperazzjoni ta' kulħadd biex dan il-virus ma jidħolx f'pajjiżna. F'din il-laqgħa kien hemm ukoll appoġġ għal kwarantina mandatorja kif spjegalna Martin Balzan, President tal-Assoċjazzjoni tat-Tobba. Il-kwarantina tkun mandatorja u jekk se nagħmlu kwarantina lil Maltin u ovvju li ma tistax iġġib it-turisti fuq l-istess flight għax dawn mhux joqogħdu għalija u jidher li għalkemm mhux kulħadd kien hemm ħafna support għal dik il-pożizzjoni. Josef Vella, kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers, saħaq li l-ħaddiema m'għandhomx ibatu finanzjarjament għal kwarantina li jkunu qed jagħmlu. Ma nħossux li l-ħaddiema u l-familji tagħhom għandhom ibatu għal kwarantina li jkunu qegħdin jieħdu. Għalmenu aħna qegħdin nitkellmu li dawn hija xi ħaġa li hija beyond il-kontroll tal-ħaddiem u l-familja tiegħu u f'sitwazzjoni bħal di l-inqas ħaġa li trid tagħmel tikkastiga lil ħaddiem u l-familja tiegħu billi ma tieħx il-paga jew ma tħallsux għal 14 ġurnata. Josef Vella sostna li waqt din il-laqgħa ma ħarġet ebda direzzjoni li għandhom jimxu magħha il-postijiet tax-xogħol. Minn din il-laqgħa ma ħarġux il-direzzjonijiet li jridu jingħataw lis-suq tax-xogħol se jagħmlu ma jagħmlux kif se jġibu rieħhom il-postijiet tax-xogħol, għandhom joħorġu linji gwidi ċari lil postijiet kollha tax-xogħol meta nitkellmu coronavirus maħniex qed nitkellmu fuq ċivil, privat, eċetera, eċetera, ma jrid ikun linji gwidi ċari għal kulħadd miżuri meħudin tajjeb skont l-istadju li nkunu qegħdin fih. Abigail Mamo, kap eżekuttiv tal-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji, stqarret li hemm bżonn li jkollhom aktar tweġibiet konkreti min-naħa tal-Gvern. Ħankunu qegħdin għandna bżonn tweġibiet, ħankunu nistgħu nigwidaw il-membri tagħna u dawn it-tweġibiet ħajkunu qegħdin niddiskutuhom u nsibu arranġament. Mamo sostniet li Malta bdiet tara effett negattiv minħabba t-tixrid ta' dan il-virus. Dawk li huma forsi iktar dipendenti mis-swieq ta' barra mit-turizmu qegħdin jiġu affettwati. Negozji li jiddependu ovvjament mill-importation ukoll qegħdin jiġu affettwati għax qed ikollhom delays. Ġifieri bdejna naraw effett. Min-naħa tiegħu John Bencini, kap tal-MCSD, enfasizza l-punt li tħassib li għandhom l-imsieħba soċjali u min iħaddem hemm bżonn li jiġi ċċarat. Il-trade unions u l-employers ikollhom għandhom id-diffikultajiet tagħhom li jridu naraw li tkun komuni għal kulħadd dwar min suppost jieħu forced leave, etc. min ħallas lil min. Marija Franca Lanza għal Net News.